Tul is-sentejn li ġejjin Malta se tkun qed tieħu 74 immigrant mill-Italja u l-Greċja. Dan wara li t-tnejn il-Ministri tal-Intern tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea qablu dwar pjan ġdid ta' rilokazzjoni ta' dawn l-immigranti. Il-Ministru għall-Intern Malti Carmelo Abela fisser kif dan huwa ammont ferm inqas minn dak li Malta kellha tilqa' permezz tal-ftehim oriġinali ta' ftit tal-ġimgħat ilu. Aħna bħala pajjiż dejjem għedna li l-kriterji li ntużaw mill-Unjoni Ewropea ma kinux kriterji li forsi kienu daqshekk ġusti anke għal pajjiżna, aħna nitkellmu għal pajjiżna. Dan minħabba l-fatt li kellek kriterju minnhom li huwa l-kriterju tal-unemployment fil-waqt li kellu waiting fil-kriterja kollha ta' 10%, però l-impatt fuq l-ammont ta' immigranti li konna se nieħdu bħala pajjiż kien kważi ta' 90%. Mela allura kien hemm żbilanċ f'dak ir-rigward. Il-Ministri qablu dwar ir-rilokazzjoni ta' 33,000 minn 40,000 immigrant. Għaldaqstant huwa maħsub li din ma tkunx l-unika laqgħa bejn il-Ministri tal-Intern li bejniethom qablu li jirrilokaw l-ammont sħiħ sal-aħħar tas-sena. Intlaħaq ukoll ftehim dwar ir-risistemazzjoni ta' 20,000 immigranti ieħor li jkwalifikaw għal protezzjoni u li jinsabu barra mill-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Abela stqar li dan kien pass importanti mhux biss għall-problema preżenti tal-Greċja u l-Italja iżda huwa sinifikanti li nħoloq preċedent li tista' tuża Malta kemm il-darba fil-futur issib ruħha f'sitwazzjoni ta' emerġenza. Dan il-mekkaniżmu ma japplikax biss għall-Italja u l-Greċja ma japplika għal kull pajjiż li jintlaqat minn ċirkustanzi simili ta' influss qawwi ta' migranti, inkluż Malta. U kemm il-darba semmit Malta f'dan il-kuntest kemm flaqat fil-miftuħ u anke flaqat bilaterali u informali li konna mal-Kummissjoni Ewropea. Dwar l-aħħar ftehim il-Kummissarju Ewropew għall-Migrazzjoni Dimitri Avramopoulos saħaq li l-Kummissjoni Ewropea issa hija kommessa li tipproponi mekkaniżmu permanenti ta' rilokazzjoni u risistemazzjoni tal-immigranti.